Grazzi, għaldar boħra mek l-Rut Castillo, aħna senkomplu u koll bil-program tana u ħana d-dwissa biex nitkellmu dwar il-proġett tal-Opri Belt il-Bniedem, kif tafu minn żmien ieħor dejjem niltaqgħu ma' Dr. Ruben Paċ, li llum ukoll qiegħed magħna hawnhekk ħankomplu nitkellmu dwar dawn l-Opri li huwa kompożitur, produttur, direttur artistiku kif ukoll għallim tal-mużika. Però miegħi hawnhekk ukoll illum għandna lill-veteran lil George Peresso, li huwa librettist ukoll, però huwa kittib, ovvjament nafu ħafna dwarek, kulħadd jaf minn inti George vera, qed nieħu gost li jatmana li ġdejjem xtaqt li n-intervistak ukoll. U ħana raw daqsxejn ir-rabta tiegħek issa ma' l-Opri Belt il-Bniedem. Miegħi ukoll għandi lil Amy Borch, Amy li għalkemm ma tgħandha 14-il sena, però hija studenta, pjanista kif ukoll awtriċi u hawnhekk ukoll qed taħdem eat feet flimkien ma' George Peresso li forsi ħanibdew daqsxejn l-introduzzjoni dwar fiex wasanna għaliex issa iktar tard ħanitkellmu ukoll dwar it-tieni parti li ħatidher is-sena li ġejja. Ruben, tinfasizzali, jina offrejt lek ġranet oħra għaliex rridu nkomplu nżommu lit-telespettaturi tagħna aġġornati dwar kif inhu sejjer il-proġett, però insistejt li rrid tiġi l-ġimgħa 18 ta' Mejju. Għaliex? Għalfejn. Kif tkellimna fi drabi oħra, l-ewwel opra mis-setta tlieta, li l-ewwel opra se ssir fil-14 ta' Novembru, l-istorja tagħha isseħ fl-ambitu tal-assedju l-kbir. Lissa għara fl-1565, issa ħna ħafna drabi niċċelebraw ir-rebħa 8 ta' Settembru, li fil-fatt kien tamet ftit iktar, però niċċelebraw ir-rebħa. Però forsi ftit nies jafu li fit-18 ta' Mejju 1565 kienet bdiet prattikament l-assedju. Għaliex fit-18 ta' Mejju intlemħet il-flotta enormi torka riesqa lejn Malta. Kif nafu dan? Għaliex kien hemm soldat li ħasem fl-assedju Balbi Korreġġo illi dan apparti li ġielet kien moħħu postu biżejjedda biex jagħmel dajri. Waqt jagħmel djarju waqt il-ġlied. U fil-fatt George issa se jaqranna parti mid-djarju ta' Balbi Korreġġo appuntu l-ewwel entry 18 ta' Mejju. Insimgħu flimkien. Mażbih il-jum, l-assa tagħna fil-Forti Sant'Anġlu kif ukoll Sant'Irmu lemħu l-flotta torka 30 mil il-bogħod lejn ix-xlokk. Malli il-flotta intlemħet, is-sinjal miftiehem ġie mogħti lill-bdiewa biex jitilqu minn djarhom u jistkennu fil-postijiet fortifikati. Żewġ kanuni ġew sparati, wieħed biex jafża l-belt tal-imdina u l-ieħor biex jafża l-gżira ta' Għawdex. Ma' dan is-sinjal, in-nies tal-gżira ħallew il-postijiet tagħhom u resqu lejn il-birgu magħhom ġabu tfal, bejjem u ġidhom. Il-Gran Mastru ma ridx li dawn ir-refuġjati kollha jidħlu fil-birgu, għalhekk bat il-kmandant Gabriel Gort lejn id-daħla ta' Aragon ħalli parti min-nies imorru lej San Mikiel l-Isla. Għonek xtaqt li anke meta introduċejtek, George, meta ngħidu librettist, x'inhu r-rwol, x'inhu x-xogħol tal-librettist? Il-librettist prattikament jikteb l-istorja u l-lirika miktuba tal-opra, għaliex l-opra hija bbażata fuq storja, hija ma tistax ikollok opra illi ma jkunx hemm il-kliem jew għalli qas ma jkunx hemm storja, għax hemm opri bla kliem imma kważi imma hemm l-istorja sa ċertu punt. Allura ix-xogħol tiegħi bħala librettista huwa li nikteb l-istorja ta' din l-opra li fiha se tiżvolġi wkoll it-tema kemm storika u kemm psikoloġika tal-istorja. Interessanti, Antonella, li f'dina l-opra li hija maqsuma f'żewġ atti, m'għandniex alluzjoni daqshekk diretta għal wasla kif smajna minn Balbi tal-flotta enormi fil-għodu kmieni li kważi kważi għal qed ixxefaq li minn Marsa xlok sa Marsa mxed. Imma jiena u Ruben f'temna illi noħolqu kuntrast interessanti. L-ewwel fil-prologu fl-1530 meta waslu il-kavallieri, allura n-nies tal-birgu qegħdin jifirħu għaliex? Għax ġejjin il-barranin,
għax ġej il-kummerċ, għax ġej il-bini, għax ġej il-flus, għax. Tifhem, fil-waqt illi però hemm il-biżgħa ta' theddida. U tidħol imbagħad jiena aktar qatt fuq lejliet il-wasla tal-kavalieri, il-biża li kien hemm qabel waslu. Aħloq dina il-biża aktar billi. Kif tinħass waqt li jkunu qegħdin nisegwu wkoll. Xtaqt illi forsi nidħol anke Amy, illi qegħdin taħdmu flimkien, Amy, kif semmejt anke fil-bidu, ġifieri artistika ħafna inti u x'veru meta nibdew naraw. Għat għandek 14 sena biss u diġa qed turi ħafna. Kif qed tħoss taħdem ukoll ma' George esperjenza għandek l-età li hija differenti mhux ħażin hemm ħabża? Ifhem, fuq kollox privileġġata esperjenza sabiħa ħafna, titgħallem minn nies li huma diġa esperjenzjati ħafna fis-settur u dik minn dejjem tgħinek hu. Kien hemm xi mistoqsijiet li għamiltu lil George hekk waqt li kont wedin taħdmu flimkien? Qatt ma nistaqsih mistoqsijiet issa x'waqt li nkunu qed naħdmu pereżempju nikteb xi ħaġa u jgħidli le għax hemmhekk ir-ritmu pereżempju jrid jiġi hekk minn flokek u jgħallimni bil-mod tiegħu u tgħallimt ħafna. Ta' min jgħid ukoll li George u Amy qed jaħdmu flimkien u għandna studenta oħra Franceska Grima li hija wkoll mill-iskola ta' Pembroke, però llum minn certa għandha low level dal-għodu ma żerax tiġi. Qegħdin jaħdmu fuq il-libret ta' tieni opera. Kif tkellimna kemm il-darba belt il-bniedem huwa ċiklu ta' tliet opri. Tieni opera se titella fit 2019 is-sena dieħla, l-ewwel waħda din is-sena. Tieni opera però għandha ħafna parallelizmu mal-ewwel waħda. Għaliex isseħħ waqt it-tieni gwerra dinjija u hawnhekk fejn Amy u George qed jibnu l-istorja flimkien. U għamlu koll, jista tiħu tas-sens, titgħallem, qed ngħidu f'sens sabiħ titgħallem, għaliex kif semma Ruben il-parallelizmu anki ta' ċerti kliem, ta' ċerti sitwazzjonijiet qed joħorġu mill-ewwel opra. Allura għalkemm hija iktar qed taħdem fit-tieni opra miegħi huma ma' Ruben, imma qed tagħmilha qed natuha l-allużjoni qed ngħidula hawnhekk irid jisek. Fortunata inti. Anki aħna ta' ikkonna xi battibek kultant. Nixtieq meta kont żgħira kelli dażek opportunità. U jien nixtieq li kelli talent li għandha hi. Ukoll kapaċi. Għandha talent kbir, kemm fil-mużika u kemm fil-letteratura. Li tgħidilha tixorbu, li tgħidilha tixorbu, tgħidilha kulla ngħidilha dibu imma mbagħad tiġi b'dak eżattament. Għandha ħafna interess x'dik li importanti li persuna tikber kemm kulturalment ġifieri importanti apparti li personalment mentalment, ma hija importanti li inti qed iktar tattratta lejk opportunitajiet biex tikber aktar x'hekk. Din noħodha esperjenza biex nitgħallem esperjenza ġdida, qatt ma stennejt li ħankun parti minn proġett daqshekk kbir. U importanti u onestament hekk vera esperjenza sabiħa mill-ewwel ma lejtu nix-xogħol immur nagħmlu d-dar bil-ħeġġa. Bil-għal, bil-għal. Le, tem plus. Jiena ningrazzjakom illi kontu miegħi hawnhekk fi ftit ħin, però nippruvaw illi anke t-telespettaturi intuhom daqsxejn. Jiena ngħidha dik it-taste ukoll illi ekko. Aħna nisperaw li m'għandu mhux merġgħu narawk fil-programm ukoll, George, ħalli tkellmu wkoll dwar kotba. Grazie ħafna. Dejjem xtaqt, onestament, illi ngħid ma tantx għadni narak daqshekk il-PBS, jiġri irid ninċertak u ngħid. Għaxi minn taniġini tkun hawnhekk, jiena narak. Imma welcome dejjem. Ħafna xi jagħmel ukoll. Ukoll jien ġa. Grazzi ħafna hawnna u gwerarkom il-kumplament.